Fil-programm Extra preżentat minn Xavier Balzan fuq ix-Xandir Nazzjonali kien diskuss il-qasam tal-enerġija u fil-bidu tal-programm id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus ħareġ jgħid li hu jitħassar lill-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli. Għaxina nitħassara. Għal dan il-kumment imsejjaħ puerili, Miriam Dalli reaġixxiet. Nirreaġixxi għal kumment ta' nitħassara. Tuħux għalija, narrativa patronizzanti fil-politika Maltija li bir-rispett kollu ma kontx nistennija minn xaħat. Fil-programm il-Ministru għall-Enerġija semmiet dak li kien għadu kif tħabbar, hekk kif mill-jum tal-ġimgħa fetħu l-applikazzjoni tal-5 skemi ta' investiment fil-panelli tax-xemx biex bekk il-familji se jkollhom kontijiet orħos u 9 miljun euro aktar f'butom. F'mument minnhom Ryan Kallus qal l-interconnector huwa l-irħas sors ta' enerġija. Miriam Dalli tikkorreġih. Ryan isemmi li l-irħas sors huwa l-interconnector. Li ma jsemmix Ryan huwa li l-interconnector huwa l-iktar għoli fil-pik meta inti jkollok l-akbar domanda. Fil-programm anki Xavier Balzan spiċċa jkorreġi lil Ryan Kallus dwar il-proġett tal-imtieħen tar-riħ li kellu jsir fi żmien Gvern Nazzjonalista li iżda mbagħad kien ġie abbandonat. Biex inkun korrett, kien hemm oġġezzjoni kbira mill-qadiet ambjentali fuq dan u anke l-medja kienet kontra. Miriam Dalli semmiet ukoll kif Gvern Laburista jagħti feed-in tariff u l-investiment sħiħ li kienu għamlu fil-panelli tax-xemx in-nies anke jekk kienu taħt skemi li għamel Gvern Nazzjonalista u li skadow wara 6 u 8 snin. Fil-programm spikkaw ukoll il-momenti fejn Ryan Kallus lanqas ta' ċans lil ġurnalist u preżentatur isaqsih. Ryan, Permetti li tini raġuni għal fejqieta u biex l-inqas nagħmel kemm mistoqsijiet. Għax ispiċċa bla xogħol. Laħseb fil-kuntest. Fil-kuntest. Tini sekonda.